Pazjenti li fix-xhur li għaddew kellhom bżonn is-servizzi tad-Dipartiment tal-Emerġenza fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex spiċċaw għamlu sigħat twal jistennew sakemm inqdew. Jirriżulta li b'mod ripetut fl-aħħar xahar is-sitwazzjoni fid-Dipartiment tal-Emerġenza tal-Isptar Ġenerali ta' Għawdex marret lura tant li qed ibatu il-pazjenti. Fil-fatt jirriżulta li f'dan id-dipartiment irrenja telqa kbira fil-ħaddiema f'diversi gradi u setturi jilmentaw minn futur inċert, aktar u aktar wara li l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex għadda fidejn il-privat. F'xi każi serji l-pazjenti tħallew jistennew tard bil-lejl tant li wħud kienu kostretti jittieħdu Malta direttament fl-Isptar Mater Dei bil-karozza privata tagħhom u b'inkonvenjent kbir. Każi oħrajn kienu rrappurtati lil il-mument ta' pazjenti li qed jiddaħħlu fl-isptar u wara jumejn jintbagħtu d-dar anke jekk ma jkunux fiequ kompletament. Dan kollu fl-istess waqt li l-kumpanija barranija li tmexxi l-isptarijiet pubbliċi treklama l-aqwa organizzazzjoni fil-qasam tal-healthcare fil-kamp tas-saħħa f'pajjiżna. Il-kap eżekuttiv Joseph Fenech qed ikun kritikat minn ħafna li mhux kwalifikat għal tali kariga importanti li tikkoordina s-servizzi tas-saħħa f'Għawdex. Għaliex mhux biss fit-taqsima tal-emerġenza, l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex mhux joffri servizz immedjat lil pazjenti imma anki il-Poliklinika fir-Raba ta' Għawdex. Każ tipiku seħħ nhar it-tnejn li għadda meta persuna qaltilna li kellha tistenna mit-8 ta' filgħodu sal-10 u ma kien tfaċċa l-ebda tabib biex jara lill pazjenti li kien hemm.